Jew inħallu s-sit ta' Dwejra kif inhu jew saħansitra tkun ikkunsidrata rikreazzjoni artifiċjali ta' din it-tieqa li għal miet ta' snin saħret lil dawk kollha li rawha. Dawn huma fost il-proposti mħabbra mill-Gvern bħala parti minn inizjattiva nazzjonali u internazzjonali li tiġbor fiha l-pubblikazzjoni ta' dokument sabiex dawk interessati jersqu l-qudiem u jagħtu s-suġġerimenti tagħhom għal qudiem. L-ewwel indikazzjoni ta' din l-inizjattiva tħabbret mill-Prim Ministru Joseph Muscat waqt li kienet jiġi mistoqsi minn Sky News fuq is-suġġett u aktar tard kienet żviluppata f'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-Ministru José Herrera u li għalija kienu preżenti wkoll Ministri Bonici, Anton Refalo u Edward Zammit Lewis. Mhux qed ikun ikkunsidrat mudell wieħed, iżda l-Gvern jinsab miftuħ għal idejat u proposti, stqarr il-Ministru Herrera. Jien u l-kollegi tiegħi derinna li rridu nkunu proattivi, innovattivi, illi naraw u immaġinattivi biex naraw x'nistgħu nagħmlu biex nippreservaw b'xi mod jew ieħor anke b'mod artifiċjalment din l-ikona nazzjonali. Kulħadd jaf kemm din l-ikona kienet ta' portata għal Malta għaliex kienet tagħti wkoll identità l-Għawdex u kemm kienet apprezzata mhux biss lokalment imma anke internazzjonalment. Fost l-inizjattivi li ser ikunu konsidrati hemm jekk għandux jitħallas sit kif inhu jew nkella jinġabru l-partijiet tal-ġebel u jiġu esebiti għall pubbliku. Ikkonsidrat ukoll it-tisħiħ ta' ċentru t'interpretazzjoni li diġà jeżisti fis-sit biex teqpa' nfakra din l-istruttura fi sbuħija naturali tagħha. Mhux esklus l-użu ta' teknoloġija diġitali li treġġa' lura l-arloġġ u persuna terġa' tesperjenza mill-ġdid il-ġmiel ta' din l-ikona flimkien m'installazzjonijiet artistiċi rib is-sit fejn kien hemm l-istruttura. Għalkemm tinstema' bħala impossibbli se jkun ikkunsidrat ukoll ir-rikrear artifiċjali tat-tieqa. Dan fil-waqt li tkun trattata kull tip t'idea innovattiva jew kreattiva u sostenibbli li tista' titressa l quddiem inizjattiva li tkun konformi mal-istrateġija u l-pjani ambjentali li jkopru mhux biss it-tieqa, iżda l-inħawi ta' Dwejra, inkluż il-ġebla tal-Ġeneral u l-irdumijiet ta' Għawdex. Il-qafas ta' dan id-dokument tal-konsultazzjoni wiesa ser tiġi diskussa fil-laqgħa tal-Kabinett li jmiss. Intant il-Gvern b'mod immedjat permezz tal-Awtorità Maltija Riżorsi se joħroġ ordni ta' konservazzjoni temporanja sabiex jiġu mħarsa fl-ambjent tagħhom il-fdalijiet kollha tal-blat li hemm fil-baħar.